Il-Prim Ministru Robert Abela żar l-iskwadra l-Pulizija id-dedikata għal Paċifil fejn iltaqgħu uffiċjali tal-korp li ta' kuljum jaħdmu biex isaħħu l-preżenza iż-żamma tal-ordni pubblika u s-sigurtà f'żoni l-aktar ta' sfida b'mod partikolari matul ix-xhur tas-sajf. Din l-iskwadra bdiet taħdem uffiċjalment minn Mejju li għadda u tikkonsisti minn 23 kunti stabbli u 8 surġenti. Lan ewlieni tagħha u li tiżgura s-sigurtà fl-inħawi u lil kull min jgħix jew iżur iż-żona billi tuża metodi ta' policing aktar moderni u adattati. Il-Korp tal-Pulizija qed jikkollabora ma' entitajiet oħrajn bħal Awtorità Maltija għat-Turiżmu, it-Town Center Management u dipartimenti oħrajn fih danu bħas sezzjoni tal-immigrazzjoni u dik ta' kontra droga waqt li tikkumplementa bisħieħ ix-xogħol li qed jitwettaq mill-Pulizija tal-Komunità f'żoni turistiċi. Meta inti għandek grupp ta' nies, tim ta' nies li huma permanenti hawnhekk qed jaħdmu hawnhekk, dak il-kuntatt ħajkun ċerta kontinuità, għandek kontinuità. Fej qabel konna nofru servizz ta' nies pulizija on rotational basis, illum qed nofru bil-pulizija tal-lokal. Allura għandek dik apart il-kontinuità, il-pulizija ħajdraw is-sistema tal-post, ħajsiru aktar familjari ma' anki behaviors tan-nies kif jirreaġixxu fil-post għaliex il-post huwa partikolari. Dr. Abela tenna li l-Gvern se jibqa' jinvesti f'aktar preżenza fil-forzi dixxiplinati, riżorsi meħtieġa biex Malta tibqa' pajjiż sigur. Għalli mill-esperjenza l-Maltin u l-Awċin irridu inkomplu naraw li f'pajjiżna kulħadd għandu jgħix f'rispett lejn xulxin u biż-żamma tal-bon ordni. Il-Prim Ministru semma li t-turisti li jżuruna għandhom igawdu is-sabiħ ta' pajjiżna u jirreċiprokaw rispett lejn ċittadini. Għalhekk xogħol din l-iskwadra speċjalizzata u wieħed importanti f'dan l-aspett. Irrimarka li din miżura oħra imwettqa fil-programm ta' ħidma tal-Gvern. F'din iż-żjara, il-Prim Ministru Robert Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield u l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Sanittant f'ċeremonja fid-Depot tal-Pulizija, il-Ministru Bedingfield ħabbar li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jibda b'sensiela ta' żjarat f'lokalitajiet madwar il-pajjiż biex jiltaqa' ma' residenti u jisma' direttament it-tħassib u s-suġġerimenti tagħhom dwar is-sigurtà u l-ordni pubblika. Fl-istess ċeremonja inħattru 18 ispettur ġdid u 27 Police Patrol and Community Support Officers ġodda. Il-Ministru sostan il-Gvern se jkompli jaħdem mill-qrib ma' residenti, il-Kunsill Lokali, il-Pulizija tal-Komunità u l-entitajiet involuti biex jissaħħaħ is-sens ta' sigurtà f'kull lokalità. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa ħeġġeġ l-ispetturi l-ġodda biex ikunu mexxejja li jispiraw, jisimgħu u jappoġġjaw lil kollegi tagħhom filwaqt li jieħdu deċiżjonijiet ġustizzja u kuraġġ.